Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Stella, Gerita u l-erwieħ tal-familja Pisani. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-lum għal-ġurnata tas-Sibt nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija f'jum is-Sibt. Nitolbu. Għamel mulej li l-Imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun ta' għajnuna għalina, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. U ħadd ma jisma' leħnu fil-pjazzezz, għażba mġelġla ma jkissiriex, mużbieħ inemnem ma jitfieħx,
sa ma jasal il-ġustizzja rebħa u fismu jittamaw il-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Fis-salm risponsorjali illum irripetejna dik is-sentenza sabiħa, it-tieba tiegħu għal dejjem. It-tieba tal-mulej għal dejjem. Hija sentenza li għandha timlina bil-kuraġġ lilna li qegħdin dejjem infittxu li nisimgħuh, li nilqgħu il-kelma tiegħu u li nippruvaw ngħixuha. Imma aħna fraġli, però żgur li f'qalbna m'hemmx dak li rridu jagħmlu l-Fariżej, kif smajna fil-Vanġelu tal-lum. Il-Fariżej rridu jeqirduh u Ġesu jwarrab. Ma ninsewx Ġesu stess jgħidilna dik is-sentenza darb'oħra. Meta tmorru u ma jilqgħukomx, farfru, selmu l-dik id-dar, selmu l-dik il-belt u witilqu minn hemm, farfru it-trapp minn saqajkom bħala xhieda li huma ma laqgħukomx. U ma laqgħux mhux lili, ma laqgħux lil dawk li jmarru iwasslu lil Kristu. Iżda xi ħaġa sabiħa li jgħidilna dan il-Vanġelu. U hawnhekk Ġesu jikkwota, San Mattew jikkwota il-profeta Iżajija. Jgħidilna li Ġesu jirbaħ fuq il-ġnus kollha u jsaltan mhux bil-qawwa tiegħu, imma bl-umiltà tiegħu. Anke din is-sens li Ġesu iwarrab, jinħeba, ma jagħmilx b'vendikazzjoni, imma biex għax tagħmel parti mid-DNA tiegħu, l-umiltà. Araw hawnhekk kif jispiċċa il-Vanġelu meta qed jikkwota l-Iżajija. Għażba mġelġla ma jkissiriex, mużbieħ inemnem ma jitfieħx, sa ma jwassal il-ġustizzja għar-rebħa u fismu jittamaw il-ġnus. Ejjew nitolbuh. Il-mulej Ġesu illum jagħtina dan l-ispirtu ta' umiltà. L-umiltà ma jfissirx tumilja ruħek. L-umiltà jfisser iżżomm postok. L-umiltà jfisser tkun strument ta' paċi. U li inti wkoll bħal Ġesu għażba mġelġla ma tkissiriex. Nirriflettu ftit. Kemm weġat, kemm persuni jinkisru bil-kummenti tagħna ta' wieħed fuq l-ieħor. Tistħi tiftaħ il-Facebook, il-mezzi soċjali. Ħlief tajjir ma tarax. Ħlief kummenti bla sens ma tarax. Din l-attitudni jeżjes maħniex ħanibnu dinja aħjar, imma pjuttost nibnu soċjetà li flok terfa l-bniedem il-fuq tbaxxih mal-art. Tafsu biex ngħidlek terqu fit-tajn tal-art. Ejjew nitolbu l-mulej biex aħna wkoll bħalu inkunu nies li mużbieħ inemnem ma nitfuħx, ma jekk naraħ inemnem ifisser li qed jonqsu żejt, ngħinu, nerfu. Jalla aħna wkoll nkunu xebħ ta' Kristu. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak hu li tfisser li aħna Kristjani. Kristjan ma jfissirx li inti temmen fi Kristu u daqshekk, imma Kristjani ifisser li inti tagħmel ħiltek biex is-sentimenti ta' Ġesu ikunu
is-sentimenti tagħna. Alla tagħna il-grazzja li nimxu wara l-mulej Ġesu. Dan hu li jfisser l-isem tagħna ta' Kristjani. Jew nitolbuh bl-interċessjoni ta' Omna Marija biex aħna nkomplu narfu l-imħabba u t-tieba tiegħu. Nitolbu għas-saċerdoti biex fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti tal-maħfra jgħinu l-kull bniedem midneb jagħmel esperjenza vera tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Nitolbu għal-morda tagħna biex fil-waqt li jittamaw il-fejqan jarfu jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dawk ta' Kristu u jsibu persuni li jżuruhom u jwiżnuhom. Nitolbu għalina l-koll li jinġbarna hawn għal din il-laqa mal-mulej Ġesu. Ħalli din il-laqa ma tkunx sempliċement laqa ta' drawwa, imma tkun laqa vera li ġeddidna fi Kristu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, il-mara umli li tipproklama ruħha bħala il-qaddejja tiegħek, ixħet il-barkit tiegħek fuq il-familji tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu l-għoli il-wisa u l-font tal-imħabba tiegħek lejna. Ħankunu dejjem aktar attenti u ġenerużi lejn ħutna il-bnedmin. Bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċitu.
Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs rad il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Il-Jun 14, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. jitolbu. Mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om għaddisa ta' ibnek, inti tajtna sem il-frott tal-fidwa, sebbaħna bil-milja tal-grazzja tijek,
u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Knoffru dawn it-tliet avvamarijiet tal-bżonnijiet tal-morda u dawk il-persuni kollha li talbuna nitolbu għalihom kif ukoll għall-immigranti tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.